dan Sam. Fi frar ta' sen 2020, Mr. Sam George jiġi diagnos bit-tieni kanċer fajtu. Din id-darba kanċer fl-għadam. Et-tieni aħbar kienet pjuttost xokk qisu il-fatt li ikbar minn naħseb l-ewwel kanċer, u l-fatt li qisu it-tieni darba qisu naħseb jiena l-esperjenza tagħna bħala familja naħseb kollha kienet li isma' din id-darba naħseb l-istorja hija tkun differenti. Saħħet George, malajr tibda sejra lura. Min jitlaw jinżel it-tarax norma jalli bla problemi ta' xejn u jmur għax-xogħol qisu mbagħad beda jinżel it-tarax b'ħafna s-support tal-poġġaman. Mbagħad nimxu fil-kuritur bis-support tal-frame, tal-walking frame, mbagħad qisu kellna bżonn il-wheelchair. Allura qisu tejna ninnutaw li l-mobilità tiegħu bdiet tipprogressa. Sam u l-familja tiegħu ifittxu l-għajnuna tal-hospice. Ovvjament bħal ħafna djar oħrajn, djar tagħna ma kienitx attrazzata għal xi ħadd li għandu diffikultajiet ta' mobilità, ma qatt ma kellna storja ta' diffikultà ta' mobilità fil-familja tagħna. So qisu tibda taħseb, mbagħad qisu l-ikbar diffikultà kienet fejn il-mama tiegħi tista' tibqa' tattendi għax-xogħol tmur għax-xogħol u fl-istess ħin inżommu l-papa sejf. U qisu hemmhekk fejn qisu l-iżjed l-qasejn għall-bżonn. Il-hospice tibda toffri s-support tagħha. Bis-saħħa tal-hospice il-mama se tibqa' għaddejja bix-xogħol. Stajna nżommu l-papa sejf. Konna moħna mistrieħ illi l-papa qiegħed jinżamm sejf id-dar u qiegħed jiġi kkurat bl-aħjar mod possibbli bis-support ta' carer. Għal qalb George kienu n-naputijiet. Happy birthday to you, happy birthday to nannu, happy birthday to you. Jino hija kellna tfal illi letteralment kien jgħix tfal tagħna. Huwa persuna li kien dejjem moħħu fin-naputijiet. Il-nepotiet għadhom żgħar ovvjament, jiġifieri hemm min forsi jista' jkun li jiftakarhom, hemm oħrajn li x'aktar mhux ħajftakruh lill-papa. Fl-istess ħin hu kien determinat illi jgħix l-iżjed żmien possibbli biex igawdi u jgawduh in-nepotijiet. Ma kienx jagħmilha biex u jgawdi n-nepotijiet. Kien jagħmilha biex in-nepotijiet igawdu lilu. Sam huwa grat għal mod kif hospice trattaw lil missieru u l-familja f'qasir żmien. Kien hemm xi ħaġa li bniet relazzjoni malajr mal-ewwel. Ġifieri n-nies li ltqajna magħhom li ssapportjawna min-naħa tal-hospice assolutament ma kienx hemm diffikultà u r-relazzjoni bniet b'mod naturali. Minkejja li George sfortunatament imut, il-familja tibqa' tirċievi s-support mingħand il-hospice. Anka wara il-mama bħalissa da qed tirġi fis-support. Neċessarju anka biex isu tifhem il-proċess tal-grief kif jaħdem u x'għax il-mama ma tifhimx, imma ovvjament meta toqtok fuq livell daqshekk personali u daqshekk ħafna mill-viċin, isu l-esperjenza tkun differenti, allura jkollok bżonn ħafna support. Għandna nkunu vera, għandna nkunu ġenerużi. Mal-hospice, il-papa tiegħi persważ illi kieku min-naħa tiegħu jagħmel dak l-appell ukoll. Hospice jista' jagħmel differenza bl-għajnuna tiegħek. Grazzi tad-donazzjoni tiegħek.